Id-deputati ta' Bernard Grech jinsabu skomdi bl-aħħar ġlied fil-Partit Nazzjonalista bejn il-kap u l-eks kap Adrian Delija. Dan hekk kif il-kap Nazzjonalista qal il-Partit Nazzjonalista jinsab aħjar taħtu għaliex ħadd ma mar ant il-President biex jibdlu. Waqt konferenza fil-Parlament il-ħamis wara nofsinhar, id-deputat Nazzjonalista Graziella Attard Previ kienet skomda meta One News staqsija jekk il-kap Bernard Grech għandux jitlob apoloġija lil Adrian Delija. Adrian Delija ħalih li qal il-kap Bernard Grech taħseb li l-kap għandu jitlob apoloġija? Mela l-ewwel nett qegħdin hawnhekk sabiex niddiskutu propju din supposti translazzjoni ta' liġi ta' direttiva li kellha tkun liġi jiġifieri naħseb kienet tkun iktar pertinenti jekk inżommu mas-suġġett. Hawnhekk il-ġurnalista One reġa' staqsa lil Attard Previ u għal darb'oħra hija kienet skomda milli twieġeb. Ma taħsibx li l-kap għandu jitolbu apoloġija? M'għandi xejn iktar xi nżid. Fl-istess konferenza staqsejna lid-deputat Derin Karabot li evidentament skomdu qabel biss ma' Attard Previ. Sur Karabot, taqbel ma' li qalet il-kollega tiegħek? L-ħares le. Kollox beda mid-dikjerazzjoni ta' Bernard Grech mas-sit Love in Malta. Better than it was 2.5 years ago. Għandek id-dubju? Qed Tara nistaqsi. xi ħadd għand il-President biex jipprova jbiddel il-kap tiegħu. Pront wieġeb Delija u qal li dan huwa kejl inġust u li Bernard Grech m'għandux biex jiftaħar għaliex lilu ma tradoħx. Imbagħad kien imiss lil Ivan Bartolo, deputat nazzjonalista, li dan ħareġ fil-beraħ juri l-għadab għat-tmexxija ta' Bernard Grech u ma' One News Ivan Bartolo saħaq li ma jinteressax jgħid il-kap nazzjonalista. Bernard Grech dil-ġimma qal illi il-PN u aħjar taħtu għax ħadd ma marant il-President jitlob biex jinbidel kap tal-oppożizzjoni. Taqbel miegħu? Ma nafx tax qalta, ma interessanix.